Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Tislima minn dan il-post għażiż, is-Santwarju tal-Madonna, lilkom li qegħdin hawnhekk u dawk li huma maqudin magħna permezz tal-mezzi soċjali. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi batni biex inwassal il-bxara tajba. Ejju nilqgħu din il-kelma ta' Alla. Dak l-Ispirtu li l-kol għandna bżonn biex inkunu nistgħu nimtlew b'Ġesu u nwasslu lil Ġesu, ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla tal-eżerċti kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek, nissel fi qlubna imħabba lejn ismek, watina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarisulna bit-ħabbrik tajjeb tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessaloniki. Ma rridux li ma tkunux tafu, ħuti, fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħal l-oħrajn li ma għadhomx tama. Jekk aħna nemnu li Ġesu miet u qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Dan ngħidulkom fuq il-kelma tal-Mulej. Jiġifieri li aħna nkunu għadna hawn ħajjin għall-miġja tal-Mulej. Ma mmorrux qabel dawk li jkunu raqdu. Għaliex il-Mulej innifsu mal-kmand, mal-leħen tal-Arkanġlu u t-tromba ta' Alla jinżel mis-sema u dawk li jkunu mietu fi Kristu iqumu l-ewwel. Imbagħad aħna li nkunu ħajjin, li nkunu għadna hawn, ninħatfu magħhom fis-sħab biex niltaqgħu mal-Mulej fl-ajru. Hekk inkunu dejjem mal-Mulej. Għamlu l-qalb lil xulxin b'dan il-kliem. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għandu lill-Mulej għanja ġdida. Għandu lill-Mulej fl-art kollha. X'għandru fost il-ġnus is-sebt tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għax kbir il-Mulej tagħmel faħru ħafna, tal-biża' aktar mill-allat kollha. Għax kollha fruha l-allat tal-popli, Jahweh u li jagħmel is-smewiet. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Ħajfirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajifraħ ir-raba u kull ma fih. U jgħandu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Quddiem il-Mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art. U jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Inqumu għall-kelma tal-Evanġelju.
L-Ispirtu tal-mulej fuqi batni wassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb tal-profeta Iżajija, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Batni nwassal ħelsien l-imjasrin. Inwassal b'xara tajba lil-fqajrin. Dawl mill-ġdid lill-lomja, inrott il-ħelsien lil-maħqurin, inxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġala il-ktieb taħlura lil-qaddej u qad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamrin fuq u beda jgħidilhom: il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. Ukoll laqgħu kliemu staġbu għal kliem mimleq l-ewwa li kien ħireġ minn fommu bdew jgħidu: dan mhuwiex bin Ġusepp il-Mastru Daxxa? U ommu ma nafuhiex ukoll iżdu qalilhom: żgur li se tgħidu għalija l-proverbju: tabib fejjaq lilek innifsek. Dak li smajna li ġara ġewwa Kafarnawm għamlu f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom: tassew ngħidilkom, ebda profeta ma jilqgħuh tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa, kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd ma ndbat minnhom Elija, imma għand waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie infejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga kulħadd imtela bil-korla, qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u riedu jixtħuh minn hemm fuqha l-isfel. Iżdu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Din il-kidba, dak li smajtu, qed iseħħ illum. Ix-xena ta' Ġesu fil-jum tas-Sibt jitla fis-sinagoga u jgħid kif kien imdorri jagħmel ara l-impenn ta' Ġesu lejn it-Tempju. Jiftaħ il-ktieb fejn hemm is-silta tal-profeta Iżajija u fl-aħħar waqt li n-nies kienu attenti biex jisimgħu dil-kelma kif jagħmlu, kif tixxandar il-kelma talla, Ġesu jgħid dil-kidba seħħet illum waqt li intom qegħdin tisimgħu. X'kien hemm miktub? Ħanieħu l-5 verbi u nirriflettu fuqhom. Għax dil-kidba li seħħet fil-post, fiż-żmien, fil-ħajja u l-qalb ta' Ġesu qed isseħħ ukoll fina bħalissa illum. Dik hija l-qawwa tal-kelma. Isimgħu. L-Ispirtu tal-mulej fuqi u ikkonsagrani. Batni jinħabbar ħelsien lill-imjasrin. Inwassal il-bxara tajba l-fqajrin. Id-dawl mill-ġdejt lill-lomja. Inrot ħelsien lill-maħqurin u l-5 verb u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej.
Ġesu għalhekk ġie bil-qawwa tal-Ispirtu u għal-mibgħut, il-midluk, il-Kristu, jiġifieri l-ikkonsagrat, mimli bl-Ispirtu. L-Ispirtu tal-mulej fuq batni. Ekku għal-istess Ġesu li ġien u jiġi jżurna u ħabbat fuq il-qalb tagħna, fuq il-qalb tad-dinja, il-mibgħut batni. Nwassal ħelsien lil minhom jassar kemm hawn jasar fid-dinja. Mibgħut biex ixandar il-bxara tajba, kemm paroli, kemm tpaċpiċ għandha d-dinja, imma bxara tajba waħdem ta' Ġesu mimli bl-Ispirtu li jrid jagħtiha lilna għal raġuni waħda biss biex insib is-sens ta' ħajti għalfejn qed ngħix. It-tielet verb. Batni nwassal bxara tajba lil fqajrin. Jien m'iniex perfett, u għax maħniex perfetti, aħna limitati fqajrin u l-mulej ħajżurna biex bil-grazzja tiegħu ikompli fejn il-bniedem ma jasalx, fejn jien bidju tiegħi, bidnu b'tiegħi inħossni limitat. Fuq in-natura tiegħi taħdem il-grazzja talla. Ir-raba verb. Inwassal id-dawl lill-omja. Kemm drabi nimxi f'toroq li fihom nitfixkel u naqa' ekku ma nsibx il-ħajja. Il-mulej jrid idawwalni. Aw minnkom min qed jismani li llum irid jieħu deċiżjoni. Aw minnkom min qed jismani li llum irid jagħti parir. Aw minnkom illum min illum se jdawwar it-tmun ta' ħajtu u jgħid nikkonverti. U meta ngħid nikkonverti jiġu nies hawnhekk tapinu. U l-ikbar miraklu tal-Madonna jkun il-konverżjoni u l-aħħar u inxandar il-bxara tajba, is-sena tal-grazzja tal-mulej. Qegħdin f'sena ta' ġublew. X'jgħidilna sabiħ Ġesu? Ħanispiċċa. Jagħtina messaġġ marbut illum fl-ewwel qari marbut mas-santwarju. Jekk tħarsu lejn il-pittura tal-Madonna, dak l-istess kwadru fejn saret is-sejħa nhar it-22 ta' Ġunju lil Carmela Grima is-sena 1883 għal tilejt 3 Ave Marijiet. Għax jekk tara n-naħa t'isfel l-iktar mill-pittura li ma nagħtux każ. Il-qabar huwa vojt. U minn tapinu qed toħroġ dit-tama 3 Ave Marijiet għadu nur ta' kemm il-ġisem tiegħi dam mitfun fil-qabar, mena ma baqax fil-qabar. U intu jien li qed noqorbu għal dan l-appartament x'jgħidilna llum? San Pawl it-Tessalonkin u nispiċċa bija. Ma rridkomx ma tkunux tafu ħuti fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħall-oħrajn li qed jgħixu bla tama. Nista' nkun jien f'dal-ġublew tat-tama. Jekk aħna nemmnu, ara kemm sabiħa, li Ġesu miet u qam mill-imwiet u dinja kollox. Ekku ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Torqod biex tqum. Din hi l-bxara tajba. Dil-kidba seħħet illum jgħidilhom Ġesu. Intom u tisimgħu. Ikun jinfaħħar Ġesu Kristu. Nitolbu issa l-Ispirtu Santu, nsejbu l-Ispirtu Qaddis biex jallimna nilqu l-kelma talla u nitolbu. Tolbu għal Papa Leon, talba speċjali għall-isqof tagħna Anton, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, id-djakni, is-seminaristi, il-katekisti, daw kollha impenjati bil-qawwa tal-Ispirtu biex iwasslu aħbar tajba lin-nies ta' żmienna. Nitolbu
il-paċi dejjem titbiet u l-Papa dejjem jgħid siktu l-armi. Tmorrux għal nukleari, tmorrux għal irda. Kunu responsabbli minn dawk iċkejknin, minn dawk it-tfal. Alla ma jinsix għasfur tal-bejt, minsi minn tazza ilma, biċċa ħobs, mediċina, ftit ħamrija, dar, biċċa art. Diki id-dinja tagħna li qed tinqeret quddiem għajnejna. Ejjew nitolbu għal paċi fil-familji, fil-qlub, f'pajjiżna u fid-dinja kollha nitolbu. Il-marit kemm nies jikdbulna minn barra minn Malta, l-eżies emigranti tagħna partikolarment. X'int tkun tiftaħ litri jew tara l-messaġġi li jaslu hawnhekk fis-santwarju ta' nies li huma morda fir-ruħ, imma wkoll morda fil-ġisem, mart terminali minn qed jieħu l-kura barra minn Malta. Il-koll kemm aħna, hekk li s-saħħa hija don kbir, imma li nimirdu faċilment. Hekk nitolbu l-Madonna ta' Pinu teqret il-mart li jista' jitrabba ġewwa fina u jekk irrida talla tagħti il-fejqan nitolbu ismana. Għal Marija Nazzarenu, il-mejtin tal-familja Mifsud, l-eżistana mejtin biex inti tagħtihom il-premju għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu ismana. Fiskiet l-aħħar talba, anki int li qed tismani jew titlob miegħi, l-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Xrajt sabiħ fija, imminti mit-talija. Salibek bati, ġol kuljum, jek tati jingħatalek għal 100 darba, jekk taqa' jinkun jien li ngħinek tqum. Ħabib nixtieqek tkun dix-xiblu tiegħi, salibek dbatijitek ġor kuljum, jekk tagħti jingħatalek għal 100 darba, jekk taqa' jinkun jien li ngħinek tqum. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Bdi l-offerta mulej jagħtina l-barka, is-salvazzjoni. Bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddis, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek l-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih int għamilt kollox. Battulna Salvaturu Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġni. U għattemm ir-rieda tiegħek billi fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk mal-anġli
il-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata u min rajħibati ħal-ħobs radd il-ħaj qasa tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, kull darba niklu dal-ħobs għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem mid-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Nazzarenu, Marija u l-mejtin tal-familja Kamilleri, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għandna l-Ġesu hawnhekk, nagħmlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ħobsna ta' kuljum matina aħfrinna bħalma nafu eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, tħaresx lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek,
Għatija slim, laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Mistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ejt kelma waħda. Corpus Christi, Nostus Vobiscum. xi grazzja għandna, jew fiskiet. Nirringrazzjaw l-Alla.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla tal-imħabba twettaq il-qalb tagħna u tħeġġiġna biex dejjem naqduk f'ħutna bi Kristu Sidna. Hekk waqt it-tislima lilkom li ġejtu mill-qrib jew mill-bogħod, waqt li se nitolbu l-barka talla fuqna bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu fl-aħħar ngħidu 3 Ave Marijiet. Kif il-Madonna talbet, b'dik it-tama ta' ħajja wara ħajja oħra, il-mejtin iqumu fi Kristu. Nixtieq nitlob għalik li qed issegwina permezz tal-mezzi soċjali marbutin ma' dan is-santwarju ta' Pinu. Naf li hemm ħafna minnkom li għandhom bżonn din it-talba. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana ta' Pinu, ħajsibuna dejjem bżonn. Morru fil-paċi ta' Kristu.